tajba. Jiena tajba żgur u l-għada miegħek dejjem inkun tajba. Proset ħafna din hija kanzunet toħrinna dawn l-aħħar 4 ġimgħat. Missi Diħel u Bambin. Missi Diħel u Bambin. Li tajjeb illi ngħidu, infakru n-nies li dan is-CD huwa magħmul minn diversi kantanti, hemm ħafna kantanti li kollha inaqdu biex jaħdmu b'xejn biex dan is-CD tkunu tistgħu mhux tixtruh, tagħtu donazzjoni għad-dar tal-Providenza u tieħdu dan is-CD. Hemm kanzunetti verament sbieħ, kanzunetti tradizzjonali li wieħed imdorri forsi jismagħhom bl-Ingliż u s-sabiħ huwa li nqelbu kollha bil-Malti u qed jitkantaw verament sbieħ interpretati kif għattajjeb inti minn diversi. Illum hawn Father George ngħidulu proset għax kienu proset l-idea tiegħu. Illi naturalment l-idea tiegħu illi qalibhom kollha bil-Malti u ġifieri ħaġa sabiħa. Debbie, grazzi ħafna. Grazzi lilek, il-militi tajjeb lilek u l-familja. Lilek u l-telespettaturi kollha. Grazzi ħafna, grazzi, ciao ciao. Ħamorru mill-ewwel l-logħba